Dewmien ta' aktar minn 6 xhur sabiex tittieħed deċiżjoni dwar it-talba għal maħfra presidenzjali minn wieħed mis-suspettati fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia iqajjem suspetti serji dwar kemm l-investigaturi qed jagħmlu minn kollox biex jikxfu kull min seta' kien involut f'dan l-assassinju. Dan qed jintqal minn wieħed mill-qraba ta' Vince Muscat magħruf bħala Il-Koħħu f'intervista mal-Gazzetta Sunday Times of Malta. Akkumpanjata mill-avukat tal-għajnuna legali ta' Muscat, Mark Sant, din il-persuna kundannat dan id-dewmien aktar għaliex din il-maħfra tista' timplika diversi persuni prominenti. Vince Muscat kien arrestat f'Diċembru tal-2017 fuq suspett li hu, flimkien mal-aħwa George u Alfred De Giorgio, poġġew u splodew il-bomba li qatlet lill-ġurnalista Caruana Galizia ftit il-bogħod mir-residenza tagħha fil-Bidnija. Minbarra dwar dan l-assassinju l-Koħħu lest ukoll jagħti informazzjoni fuq diversi każi oħra li ma kinux solvuti f'dawn l-aħħar snin. The Sunday Times tirrapporta li mill-bidu ta' din is-sena Muscat għamel iktar minn 15-il siegħa jitkellem mal-investigaturi dwar dawn il-każi. Il-qarib ta' Muscat qal li l-ballun f'saqaj l-awtoritajiet, speċjalment minħabba l-fatt li l-kooperazzjoni tiegħu iġġor magħha riski kbar minn min jaf li jista' jinkixef. Kompla li l-pulizija rnexxilhom jaslu għal Melvin Tewma, l-allegat middleman li nata l-maħfra presidenzjali grazzi għal dak li qalilhom Vince Muscat, iżda min-naħa tagħhom l-investigaturi sostnew li diġà kienu fuq il-passi ta' Tewma qabel ma tkellem Muscat. Il-pulizija talbu lil Muscat biex jagħti l-lista ta' każi li dwarhom kienet jixħet aktar dawl, iżda mhux qed jagħti ismijiet sakemm jingħata r-risposta dwar it-talba tiegħu għal maħfra presidenzjali. Dawn il-laqat mal-investigaturi ġew fit-tmiemhom fi frar li għadda u minn dakinhar law ma sema xejn mingħand l-awtoritajiet, xi ħaġa li l-familja ta' Muscat qed tqis bħala suspettuża. Min-naħa l-oħra talba ta' Melvin Tewma kienet aċċettata fi ftit jiem filwaqt li dik ta' Jorgen Fenech li hu suspettat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ġiet miċħuda f'dik il-famuża laqa tal-kabinett li damet lejn sħiħ. L-avukat ta' Muscat, Mark Sant, qal li 6 xhur huwa żmien twil wisq f'dan il-każ li suppost hu ta' priorità u staqsek l-investigaturi u x'qed jibżgħu jirrakkomandaw maħfra oħra kif Melvin Tewma mhux qed joħroġ bħala kredibbli jew inkella qegħdin jipproteġu lil xi ħadd.